Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-li naqattu magħna, kif qed tindunaw dal-aħħar qed intellaw naqra materjal mhux ħażin. Jekk hemm xi ħadd li għandu xi stejjer nitlobkom tikkuntattjawna jew fuq is-social media tagħna, hemm tiegħi ta' Sajan jew inkella tal-page. Min ma jkunx irid juri minnu nistgħu nżommu anonimu, però nixtiequ nisimgħu l-istejjer tagħkom. Illum magħna għandna l-mistiden tal-lum li għażel li jibqa' anonimu wkoll u ħajrakkontanna xi esperjenzi li għadda minnhom u ħaniddiskutu naqra xi affarijiet oħra fuq il-paranormal u x'jaħseb u x'ma jaħsibx. Kif inti l ħaġa? Mhux ħażin. Tajjeb ħafna. Mela, inti għandek xi esperjenzi u x'hekk? Jiena Maħniex ħanamlu introduzzjoni għax ma tixtajd tagħmel inti. M'għandniex għalfejn. Jien għandi esperjenzi l-iktar fejn jitlu il-question mark kbira iħiersa, però esperjenza fuq UFO għandi wkoll. Jiena il-familja tiegħi tlek minn hija Bordnara, meta kont żgħir trabbejt niġri magħhom ġifieri ma' żejjieti u qabel kienu jagħmlu l-venda ngħidula aħna ġifieri kienu jinżlu l-Freeport kmieni ħafna biex jidħol jaqbel ewwel dak li jkun. U kienu jinżlu lek is-satejta filgħodu, s-sieta filgħodu biex jistennew il-Freeport. Issa, di esperjenza li għandi fuq il-UFO sal-ned, ek. Konna edin darba minnhom hemmhekk u il-Freeport ma nafx iktar kif jgħid fejn tistenna fit-triq dritta mbagħad tiksel isfel biex tidħol minn ġexxebba tal-Freeport. Konna din nistenna fit-triq dritta. U ovvjament ħajġi l-baħar quddiemek. U konna jien missier dak li taf inti. U dak ma jemmem f'xej u dokawn. Kaxxa ta' dak ma nafx tafux. Ja ma nafux, tifel naf. U qegħdin letteralment fitra ġifieri f'daqqa waħda din naraw naqra dawl. Qisu bej jiġi u jmur. Iktar bdejt għall-ewwel naħsibha isa bħal vapur fil-bot jitfalek dak id-dawl, però ma kienx vapur għax ma kienx fil-baxx. Ma kienx fuq il-livell tal-baħar, kien għolik tan il-baħar. U dad-dawl niżel lej il-baħar. Dam ħinem, raġu tara l-fuq, pero mbagħad jisna bdejna naraw jitqawwa d-dawl. U jisu ktar da jitqaw jisu bħala ċirku ta' dawl jisu bida jikber, jisu bida jirsaq lejna, ma xorta l-bot. Għaddit dil-esperienza kollha, insomma għaddit daqsxejn żmien u konti qed nitkellem ma' nies li jkunu hemmhekk ukoll u qalu li mhux wieħed u tnejn. Ġifieri nemmen li jista' jkun kien UFO. Min ixċert fuqha. Żmien taf meta kien bebed ieħor. Qed ngħidlek 18 sena ilu. Ras ras. Nafu koll ġifieri li hemm nies li jaħdmu ġol-Freeport apparti Bordnara li raw affarijiet hekk. Per eżempju, dil-biċċa ta' xogħol li rajt jiena siwera, ġifieri ma bdejli u qalmu donneċ inġi zokket tara minn tara xejn dak xi dawl ta' ħaġa jew xi ħaġa imma ma nemmenx li kienet dawl għax anke d-dawl mhux dawl isu. Dawl minn xi ħaġa ġej. U mhux dawl isu. Isu fih xi ħaġa li hija tidher l-istramba. Nifhmek. Tinduna li hemm xi ħaġa mhux tixbidlek għajnejk. U dik li gwart UFOs ma
stejjer li smajt fuqhom nemmel li jeżistu ta' ġifieri fis-sens. Dal-vers maħniex waħedna żgur. Ma jistax ikun ledu waħedna. Da ma jistax ikun għaw dal-kobor kollu għalina waħda. Xħela ta' spazju kieku. Għanna korbu biex forzi nimlu fletta u Malta. U apparti jekk, anka meta tibda tara l-istorja ta' qabel, nemmel li ħafna mill-affarijiet li nemmnu fihom li xi darba kienu xi ħaġa kienu bil-forsi u fos ma jistax ikun. Per eżempju, waħda mill-ikbar question marks li għandi hija il-piramidi. Ma nistax nifhem dan nies jien kemm seta' kellu nies u laborers biex għamlu dawk il-piramidi perfetti li għadhom perfetti sal-lum u rridu nitkellmu straight. Naħseb li nibnu bin illum u kon ma jsirvix iżmin li servew dawn l-affarijiet. Ġifieri Bit-teknoloġija l-għanna l-lum naħseb tiċċi 400 sena biex tibnihom. dik waħda. Tarax l-istruttura ta' barra, wara xem fihom, wara xem taħtom. Mela. Għax illum qegħdin niskopru xem taħtom ukoll. Mela, ġifieri kif jista' jkun da? Ma nafx hekk hux qed issegwi x'iskoprew Filippo Biondi u d-din tiegħu. Dal-aħħar li fuq għamlu dik dritt. U żgur dal-aħħar għamlu għandhom sistema bis-satellita u dawn qegħdin jaraw xem taħt l-art, ġifieri hemm pjanijiet anke biex jespandu iktar ġifieri mhux il-piramidi biss, imma anke postijiet oħra inkluż hawn Malta ġifieri. Interessanti din għamlu tifittiġ għanajdlek. Fatt reċenti damu sena li skoprewa u damu sena biex jikxfu biex jgħidu x'sabu. Nifhimha. Għax kienet bdew janalizzaw id-data biex jaraw hekk hux ovvjament għandhom raġun. Ma mbagħad fl-aħħar qalu isma' qalu qegħdin impoġġu fuq segret illi rridu ngħidu lin-nies x'sibna u bħal spjeċi dawn bażikament taħt il-piramidi sabu strutturi twal jinżlu nsejt kemm 26 kilometers minn għalija. Ishom shafts bi-spiral magħhom ma jafux dal-spiral x'inhu. U mbagħad hemm ishom bħal basins kbar fil-qiegħ 4 basins. Ostra. Ejja. U jinżlu ħafna. Għasillu ma nafx biex nagħmlu għandu l-affarijiet. Mhux hekk. Ġifieri jaħseb wara dak iż-żmien. Ġifieri dik nemmena żgur. Rigward esperjenzi mbagħad ta' iħiersa, ħalli ngħidu hekk, ħalli niftiwan jiena personalment, meta kont żgħir kont inħobb nfittix ħafna fuq illuminati, konna niġru ħafna, ġifieri l-ewwel hemm daraw il-postijiet għatlek daqsxejn stejjel l-ewwel ġifieri xi mitier jiġbajna nitlu bil-lil biex naraw xi ħaġa ħafna postijiet hawn Malta. Però qatt ma rajna xejn. Qatt. Meta konna żgħar. U li ġralna esperjenza ta' konna żgħar ġralna tnejn però. Darba hemm il-kappella ta' ħlas ħal-qormi hemm triq partikolari. Konna għadna bla liċenzja ġifieri ta' tfal li konna llum ngħidex preskritta u kollox. Ħabib tiegħi kellu scrambler. Ġifieri konna ta' tfal li aħna kulħadd ħansuq biċċa. U konna din dik in-naħa. Dħalna b'dal-scrambler ġew dal-scrambler intifa' u ma rid jistartja b'xejn. Tefa' għadu. Xbajna niprofaw intuħ ġifieri bil-kickstart għajjejna. U ngħidlek id-dritt, għattalmejn jaħdu ċans, ningra naħtirti jew top. U niprofaw nimbuttaħ peress li aħna konna ħafna u xorta ma rridx jistartja. Ħriġna għal-barra dal-motor startja mal-ewwel jiżu ġej. U jisni għajni okritni. U kellna missieri kellu van Volkswagen ġifieri qatt ma tagħna tensen strabil dal-van. U għadd irrid nerġa' nidħol hemm ġew jien ħanara x'jiġri. U konna jien ħabib tiegħi li huwa biss close tiegħi ħafna u dal-affarijiet konna nikluhom u tlehom marru bil-van tlis-sanar u tlefil kas nimbuttawh. U l-istess kien ġra għandna x'in il-problema. Waqa' fil-van ukoll. U l-istess post. Tgħidli ma nafx. Ma għandix idea. Ma rġax provajt nidħol għax il-verità konna tfal dak iż-żmien u jisna ksaħna kif reġa' ġra l-istess. U jisni sallum ma ġielix l-interess li nerġa' nidħol, però xbajt nipprova nifhem x'jista' jiġri. Però nistax naqbad tard. U li nispjega x'seta' jiġri li kieku mhux dawn l-affarijiet ma stajtx inseb ħaqqas għax l-istess biċċa ġifieri mhux qed ngħidlek l-istess post ġifieri waqaf il-motor il-vanna ma fl-istess biċċa ġifieri f'tem ta' kemm minna u l-bifta barra ġifieri f'dik in-naqra biċċa ġara l-istess. Dik waħda. Tnej konna darba xi 2013-2014. Kont mort nikol Marsa Xlok,
u kelli persuna miegħi kienet toqgħod ħalsafi. U ġej minnaħa biex niftehmu ta' ħalaxa li roundabout tal-airport. Kif kienet qabel? Eżatt. U kif wasalt qrib ta' roundabout tal-airport, ovvjament da xi seta fil-għodu reġna jieklu ġifieri. Traffic m'hemmx bla ma trid isek tħares jekk ġej xi ħadd minn dik in-naħa li tibqa' jerġa' ma' roundabout. U dik persuna kellem som, naqaf break all out. Qoddim il-van eżatt li kelli nara bniedem liebes l-antika, però jisu nofshom ġemmet. Nofshom ġemmet? Fis-sens din-naħa li kienet in-naħa tagħna kien jidher ċar kollu, però n-naħa l-oħra ma kienet jidher jisu xejn. Jidher jisu bħal dell in-naħa l-oħra bdejna narawh. Bil-Malti tgħidli x'ħatajt da kont sentajrek. Ma toffendini. Ħares lejkom? Ħares lejna. Il-figura però isa ma kienx figura stabbli. Isa kemm titriyad dik in-naqra. Distorted. U għalhekk nemmen dik biex għatlek, u tala Central Strip u baħ. Dil-persuna li kellimni kienet toħħasha fil-bidu. U sparixxa ġifieri? Jien ma rajtux. Ma rajtux għax ma kontx qed tħares imma? Ma klikjax li kien xi ħaġek. Però kif lajt għal roundabout qed jirrajt sew. Il-President kellimni għattel isma' inti x'rajt? Għal rajt hekk u hekk. Kif għalli hekk gaz dawn il-ġewħa għax beda jibża minnu kif għanduna xi naħseb jien. U ma rridx li jirrid indawn roundabout raġan jaf. Ħajda kien ħabdet il-kurzità. Tħalt gaz dawn bil-persuna kienet toqgħod ħalsa fil-bidu letteralment fejn waqal ajruplan naqalim. Wassal toħriġ niġri ġifieri m'hemmx ħin. Ġifieri l-eqreb dar jaħalluha. Ġifieri jew kont ħanilħqu fit-triq minn roundabout tal-airport tal-roundabout l-oħra. Jew inkella ġibet lej ħalaxa u kisel lej ċimiterju. It-tnejn li huma dortom. Ma rajtx imkien. U bqajt baqgħa moħħi. U għatlek l-ewwel dak il-qassis l-ħabib tiegħi konna qed nitkellem jew għalli ħanajdlek għalli ħu ċans. Għalli nżel sal-kappella ta' bil miftuħ, għalli sib is-sakristan, għalli saqsih għalli forsi jaf xi ħaġa. Għalli ġibbiċċa kbira għalli min jara dawn l-affarijiet għalli jmurlek fil-knisja, għalli jagħmel xi quddies. Għalli qabli forsi marru xogħol xi ġemma hemmhekk għali ħod tkun taf xi ħaġa. U mart hemmhekk. U s-sakristan ma kienx hemm dakinhar, però kien hemm bniedem li kien xi ħabib tiegħu. U għalli ħanajdlek għalli ibqa' hawnhekk għallu jiġu jkellmek u ġie għatlu ħanajdlek għatlu hekk u għatlu xtaqt inkun nafda xi informazzjoni, għalli ħanajdlek għalli m'intix l-bniedem li ġejt tgħidli l-biċċa tax-xogħol. Għalli u milux għalli kien hawn aċċident, jien provajt infittxu ma stajtx insibu dal-aċċident. Għalli kien hawn xahar motur, għalli qasamlu raġel xieħ, għalli kien ħajtajru, għalli biex ma jtajrux għalli ħabat ma' Central Strip, għalli waġġa sewwa, għalli sakemm ġewwa għalih għallhom li qasmlu xieħ, għalli da xieħ ma darim kien, għalli però dar-raġel miet tal-motur. Tal-motur miet. Jien provajt infittxu dal-aċċident. Qatt ma sibtu. Però u kien għalli kien ilu xi 6 snin 7, ġifieri dal-każ qed ngħidlek 12 sena 13 sena ilu jiġu 20 sena fuq l-internet ma tantx kien jitilgħu kollox, ġifieri jista' jkun forsi sar u ma stajtx insibu jien, però jien fittixtu, jien qatt ma sibtu da tal-motur. U kien hemm qed nitkellem ma' bniedem għalli l-istess storja għalli kienet issemat fuq xarabank, fuq Kastali Ħiersa. Issa x'ġara. U kif tiddeskrivi li kien liebes dar-raġel? Dak il-libes l-antika letteralment. Ġifieri? Dak kien bit-terħa, bil-sidrija, qalzit imxammar u bil-qorq. Nimmaġina li kellu qorq ngħidilkom il-verità, għax peress il-qalzit imxammar kien jidher, però saqgħa isfel ma rajthom xa raġuni li kien hemm il-bumper tellef u l-bonnet tellef. Però biritta ma kellux ma nafx xelala. Ir-raġel kien jisu bniedem li kellu jisu 60 sena, ħadd 50 sena, però kien fih raġel. Però kien jidher li jisu moqluħ minn ġażmin ieħor, għalhekk nemmen li jista' jkun bħalma tlek l-ewwel li iktar nemmen li dawn l-affarijiet ikunu dimensjonijiet differenti li jiklexxew ma' xulxin. Jew inkella teorija tagħhom naqbel magħha wkoll li hemm xi entitajiet li jaħdu pjaċir jew jitkubina jew jiffidjaw minn fuq il-biżgħat minn fuq l-emozzjonijiet tagħna. Ġifieri dawn l-affarijiet nemmenhom ħafna. U tiftakar id-data? Daqet insemmilek kienet ix-xitwa żgur l-għana 2013 għas 2014, xi ħaġa hekk. Ma tiftakarx id-data? Ġurnata bl-eżatt le, ġurnata bl-eżatt, però
xi Marzu kien. Ġili għajdu li jidru fl-istess ġurnata, per eżempju l-ekonomietu jew. Għal-kem. ħafna affari, per eżempju, tat-tela tal-lawa muġviri din. Jena kont smajt ħafna stejjer fuqa. U darba smajt bniedem li jaqal li daw il-ġiċebbiet mietu f'Qamar Kwinta u naħseb dak iżmin ħrejna xoċ li lira diesel Maltin dak iżmin biex tammaġan kemm ħlejna diesel tellajna nizlin dal-mumma tal-law mumma ta' Qamar Kwinta u meta biċċa Qamar. Karriera minn naddemenna dik kull jum. Forsi narawhom rikbin fuq it-tawara. Qatt ma rajt xejn. Naħseb kafe u kellettini kienu qosna nagħmlu forsi narawhom qatt ma rajnihom. Jiġifieri ġbajt nara affarijiet, fis-sens li prova affarijiet biex narawhom ma qatt. Sa meta provajt nfittixhom jista' jkun għax hawn ċertu teoriji li jekk jisek tipprova tfittixhom ma tarhomx. Però ma nemmix il-għala. Għax tmur ghost hunt. Per eżempju ghost hunt tagħkom. Ma rajtux imma daw ir-risposti li jibdew jagħtu. Jien iktar nemmen kultant li jkunu xi distorzjonijiet. Xorta mhijiex prova ta' paranormal. Mhijiex prova, ma toħloq il-question mark. Jiena qabel ma nara xi ħaġa waqt ghost hunt qed ngħid għax jien ovvjament kelli l-esperjenzi tiegħi u naf xrajtu. Il-kelma probabbli ma raġaħt il-beżżani. Fis-sens tieni xi ħadd qatta minnhom ir-ritir. Li jwerwerni. Jiena rrid illi jara u niċċellenġi aħħa ġifieri kemm il-darba l-kemm ħafna nies jgħidu li tagħmel ħażin għax tiċċellenġihom biċċa tiegħi. Biex jekk ħadd tiċċellenġihom mhux għalik. Għalija, ġifieri biċċa tiegħi jiena naħdem ma jogħġbokx. Taraħx. Intix l-għu t-ċellenġi għatom għatmu ġarraġi. Mish xaħġa ħazina li t-ċellenġjom, wara kollox għet nesprimi rabja. Peress li biza ħanajtek ma tantx għandi, allura isni l-unika emozjoni li naf nesprimi hija rabja. U nkun qed nużaħħa bħala katalist biex jiena forsi nqanqal xi ħaġa. Issa meta ġieli nirrabja u kemm il-darba ta' werwirni tini qata' jinġi li ngħidilhom ħarrani taħti ħalli alla ma norqodx il-lejla. Fimt hekk minn dak it-tip. Naf li ġifieri jekk ħanara xi ħaġa u ħataħsadni, ovvjament ħanitwerwer xi wara kollox m'iniex tal-ħadit. Imma m'iniex ħanqod nara del u ħanqod inwerzaq u nitlaq niġri l-barra għax jiena nifhimha li jekk jiena mort ghost hunt, għalhekk jiena jdejquni dawl ħafna ghost ħanajdulhom ghost hunters illi kif jisimgħu ħoss jitilqu jiġru bil-bewl ma saqajhom jiena lejja eżek mort istat kif bat l-ewwel ħuta armejt il-qasba l-baħar għax bżajt minnha, u dik ma tagħmilx sens. Jekk jiena ħammur ghost hunt u aħna ma ngħidulhomx ghost hunt, aħna ngħidulhom paranormal investigation. U naqbel magħkom. Sewwa, għax jiena ghost hunt. Jien jekk ħanara xi ħaġa rid nibqa' hemmhekk konxju, rid nibqa' hemmhekk kompost, rid nibqa' hemmhekk ħalli inkompli nanalizzaw nirreplika dak li għadni kemm rajt. Għax pereżempju, kombinazzjoni l-lum rajt video ta' xaħat li mar jagħmel ghost hunt. U derdel. Kemm jiena u kemm Mirkol aħna tipo qegħdin fid-dinja tal-fotografija. Mill-ewwel ngħidlek illi dak huwa del tal-elementi ta' ħġieġ, il-rifless tat-torċ, sewwa għamel refraction ġol lenti u del der ġol lenti ta' quddiem. Allura inti minn għalik illi rajt del u model xejn fil-verità. Jiena m'iniex ħanoqgħod ngħid isma' daw ma jeżistux li qatt ma ta' daw l-affarijiet, anzi jiena konvint illi xi ħaġa paranormali, il-paranormal jeżisti, entitajiet, spirti, għajdilhom li trid, sejħilhom li trid, ghost serwieħ. Il-karma ruħ forsi m'iniex daqshekk konvint fuqha għalkemm biex ma ngħidlekx naħseb il-kelma ruħ neskludija dejjem. Ma neskludijiex laqqas għax ma nafux. Ma nafux, però għax titkellem ma' medium pereżempju tgħidlek ejwa li l-bniedem jista' jieħel hawnhekk fuq dan il-pjan terren u jista' jibqa' Jellu dobb il-ħwejjeġ. Iwa. U jekk wieħed hawnhekk fuq dal-pjan terren allura jibqa' fl-istess post. Iwa, granted. Dik hija waħda mill-ikbar mistoqsijiet tiegħi li jekk inti l-bniedem orrajt għandu ruħ, ma l-ħwejjeġ għandhom ir-ruħ. U dik għal miljon darba ta' ġifieri. Fl-ewwel podcast li meta jiena nitkellem ma' Sajan nidisa wieħed. L-ewwel kelma li għatlu l-bniedem għatlu għandu r-ruħ, għatlu ma l-ħwejjeġ għandhom ir-ruħ. Pereżempju kif tispjega li jiena nara mara li jibsa ġifieri u ntik id-dettalji ngħidlek eżatt. Jew jgħidulek tidher bil-libsa favorita li kellha. Jew li difnuha. Li difnuha ngħid jista' jkun ma nemminix.
Imma ngħid forsi għax indifnet biha kienet l-aħħar ħaġa li kellha magħha. Imma l-libsa favorita. X'sens? Hemm video pereżempju ta' ghost cars. YouTube u hemm videos anke minn dashcam ta' pulizija. Karozza li deret mix-xej, baqa' diħla ġo gate, magħluqa, l-pulizija waqfu ċentimetru l-bot minn dil gate. Karozza għandha ruħ. Allora mbagħad nibda ngħid alright, kif bdejt ngħid inti l-ewwel, dimensjonijiet ikrossjaw, xi tip ta' jien naf immaġinazzjoni ma tistax tkun għax il-kamera m'għandix immaġinazzjoni. U la żewġ pulizijat jarawha u l-kamera taraħħa wkoll hemm tliet għajnej li din jarawha sew waħda minnhom qed tirrekordja, ġifieri il-karozza għandha ruħ, ma nafx ma nistax nispjegahom dawn l-affarijiet. Għalhekk jien dik it-teorija tad-dimensjonijiet differenti kultant ngħid li dik hi l-problema, però mbagħad id-dimensjonijiet differenti li tara bniedem qed jaqsam it-triq u jaħsdek u tieqaf. Orrajt it-teorija tad-dimensjonijiet differenti toġobni. Imma mbagħad kif tispjega l-fatt li da meta waqaft miegħu inti dar lejk u ħares lejk, kif qed jaraku? Jekk inti qed tirriplejja film, mela tal-film. Jien u qed jara lili minn naħa l-oħra. Hija ma orrajt qed nifhmek x'inti tajt. Imma hekk kienu huma cross dimensions u inti qed tara replay ta' xi ħaġa li ġrat fil-passat. Okej, għax replay għal issa d-dimensjonijiet aħna s'issa ma nafu xejn fuqhom. Ja, ma nafu xejn. Jista' jkun d-dimensjonijiet li qegħdin niklexxew ma' xulxin huma dimensjonijiet li huma għaddejjin f'ħajja bħalissa wkoll. Aħna ntuha misem ta' dimensjonijiet li fil-verità. Eżatt. Dimension ma tfissirx hekk fil-verità. Eżatt, imma għax jista' jkun li da. Jien nħobb insejħilha parallel timelines. Naqbel miegħek iktar bħala semiva, toġobni iktar. Da għaddej f'ħajtu normali, għaddej f'ħajtu normali, ġara xi tir x'imkien, ura lilu jirrajt lilu, jista' jkun ukoll. Il-parmet jaħseb jien fuq x'inhu, ma jaħseb fuq x'inhu. Għalih inti ghost. Hekk naħseb jien jista' jkun ukoll. Allora kif baqa' kompost, għax kieku jien kont naqbad iwerzaq. Nara karozza ġejja lija. Qed tifhimni x'irrid ngħidlek dawn l-affarijiet. Naqblu, però forsi jista' jkun li huma għandhom marfin iktar minnha. Ma nafx għalfejn għandu jkollu għarfin iktar minni, pereżempju. Pereżempju ħalli nitkellmu straight. Aħna bħala ċiviltà id-dinja. Jekk aħna nemmnu t-teorija li hemm extraterrestrials, dawn għandhom għarfin iktar minna kollha. Mhux bil-fors. Il-għala, kif ġew hawnhekk? Issa jekk ġew hawnhekk hekk storja oħra. Ġifieri. Imma dejjem jekk qed tgħid illi dawn il-UFOs, dawn il-aliens huma extraterrestrials mhux huma qegħdin hawn jew kienu hawn qabilna jew entitajiet spiritwali li huma dawk il-fabled angels and demons jew cryptoterrestrials jew whatever jew AI jew aħna mill-futur hemm miljun spjegazzjoni għal xi. Spjegazzjonijiet, però naħseb li extraterrestrials li ġejjin minn dinjiet oħra naħseb hija tsellet il-bit more far-fetched u jekk tkun hekk it's boring, ġifieri. Imma dal-pjaneti u dal-galassi kollha li hawn madwarna. Allura. La mhux qed ngħidlek illi ma jeżisti xejn iktar. Ma setgħux kienu qabilna huma avvanzati iktar minna u għandhom biex jiġu hawnhekk. Right, imma da biex jitrefilja hawnhekk. Biex jitrefilja hawnhekk. 20,000 light years, da ara kemm irid jieħu żmien biex jasal hawnhekk. Naqblu, però ma tafx teknoloġija għandhom huma. Iwa, okej. Naqbel miegħek. Għandhom huma fit-teknoloġija tagħhom. Mhux speed irid ikollok, da instant kif tgħidaw hemm dik il-kelma u xejdula. Teleportation. Min jaf għandhomx? Min jaf għandhomx. Right. Imma mbagħad ikollok dik it-time dilation xorta. Ġi inti ma tistax extraterrestri. Nagħmlu mod dawn għandhom l-istruttura ta' soċjetà bħal aħna fid-dinja aħna, għandhom familji, għandhom whatever. U daw jgħixu 200 sena, 300 sena, u aħna ngħixu 80 sena. Dawn tistax tajċem f'dinjiet oħra sewwa. Le mhux għalhekk. Forsi m'għandhomx mart fid-dinjiet tagħhom, jista' jkollu ma jixjieħux ukoll. Imma l-ħin jekk da ħajjiġi hawnhekk, da ma jistax jerġa' jmur lura fid-dinja tiegħu għax da ħajsib id-dinja tiegħu. Għaddew miljuni ta' snin. Minnu dak il-miġnun li ħajjibatlek it-tifel jew il-kuġin
Alla jiġi ġodin joħra xieġik jiġi għamil biex jagħmel zigzag fis-sema, rajtu jien, ngħidlu ċaw. Bdejta zigzag fis-sema. Tħodlu ritrattu barra bid-daqq. Bla sens. Ma nemminix daqshekk, jiena nemmen personalment x'inħoss jiena li jkunu madwarna iwa u jkun hemm biż-zigzag tkun dik il-ftit li aħna nixxilna narawh. U nemmen kultant ukoll li jkunu qegħdin iriduna narawh. Naħseb illi iwa. Ma nemmenx li huma jagħmlu żball u aħna narawhom f'dak l-iżball. Le ma nemminx illi huwa żball. U nettem ħafna każijiet u huma każijiet ġenwini fejn rawhom sewwa ġifieri u niżlu l-każ ta' Zimbabwe pereżempju. U qed insemmilek wieħed ta' ġifieri hemm mijiet ta' stejjer bħal daw. Jien naħseb illi it's more a show of force meta jidhru biex juruna smarajnx kapaċi nagħmel biex isma'. Biex nbeżżak. Intom iskom xadini b'tajnikom għalla kaxxa suffarini jew għandkom kaxxa suffarini biex nurikom l-isma x'ħin irridu dik il-kaxxa ta' suffarini naħdulkom minn idejkom. Fimt? Fil-fatt kull meta jkun hemm komunikazzjoni bejn dawn ħanajdulhom entitajiet dawn l-aljeni, il-messaġġ isu kważi dejjem l-istess. Ibżgħu għad-dinja tagħkom għax qegħdin teqirduha u dejjem ħanajtek il-komunikazzjoni dejjem. Iwa le, għandhom raġun jekk kienu vera, però aktar tagħmel sens li daw qegħdin hawnhekk magħna u it's a win-win situation li jekk aħna nibżgħu għad-dinja tagħna awtomatikament qegħdin nibżgħu għal tagħhom ukoll. Jista' jkun iva, jista' jkun. Għalhekk l-istorja jiena nemmen ħafna li l-UFOs u l-erwieħ kultant nibda ngħid imma tgħid għandhom x'qasmu ma' xulxin. Jiena ngħid. Jien ngħid li hemm fenomenu wieħed li manifesta ruħu. Iva. Skont min qed jarah. Eżatt. Jiena naħseb iktar jidħol f'moħħok qabel ma jidhirlek. U juża l-immaġinazzjoni tiegħek li għandek available. Eżatt. Biex inti tkun tista' tpinġi stampa fiżika. Pereżempju, semmi li kienu qabilna hawnhekk. Il-Majas. Majas inkas Aztecs, però battara fuqhom minni ġennu. L-Anunnaki, il-Sumeri, l-Eġizzjani. Dew allura kif kollha qablu jisom għax li fl-aħħar mill-aħħar tara l-bażi tal-istorja hija tixxibaħ ħafna. Kollha kemm huma l-istess. Daw x'komunikazzjoni kellhom minn post għal ieħor, pereżempju bil-Mazda tal-Aztek. Daw kif allura l-istorja tagħhom hija qrib ta' xulxin. Sinjal li l-oġġett vera kienet teżisti? Jien hekk nemmen ta' wkoll. Sinjali kienet teżisti. Il-teorija tal-ancient astronaut. Issa, aħna nsejħu l-ancient astronaut għax qed nimmaġinaw li ġejjin minn dinjiet oħra. Eżatt. Ma jistgħu jkunu huma astronauti xejn. Jista' jkun li kienu nies li kienu jgħixu qabilna. Ġew tipo ta' estint il-maġġoranza tagħhom u kienet baqa' dak il-ftit xi noħolqot ċivilizzazzjoni tal-bniedem li kienet qed tigwida hi. U ma għandi teorija oħra. Li jista' jkun li dawn huma tipo ta' administrators ta' din is-simulazzjoni. Jista' jkun mill-idea raġuni. Ħafna mill-iskritturi jgħidlek jiddeskrivuhom bħala watchers. Vera. Sewwa, bħala watchers li daw qegħdin hemmhekk mhux biex jintervjenu, imma meta xi ħadd jisbilanċja l-istorja jintervjenu indirettament. Eżatt. Għax huma ma jistgħux intervjenu direttament skont ħanajtek dejjem x'tallimna. Allura qisu kif naqbad ngħidilek, qisu dawn qegħdin hemmhekk, isma' aħna qegħdin hawn, qegħdin narawkom l-administrator tal-logħba issa għandek fucking referee. Fimt? U aħna din hija soap opera kollha. Eżatt. U jekk inti suppost you are meant to meet dik il-mara biex tiżżawweġa biex ikollok dawk it-tfal u t-tfal tiegħek jaf ikollhom tfal oħra mela inti l-connection bejnek u bejn il-mara tiegħek iddeċidejt jew inti jew li ma ssirx. Eżatt. Daw jintervjenu b'tali mod biex inti dik issir ħalli il-destin ħanajdulu destin li ma biex tuża l-kelma fimt isir. Tagħmel sens ħafna ta' ġifieri u għalhekk jien norbothom ħafna ma' xulxin dawn l-affarijiet għax fl-aħħar mill-aħħar xi tibqa' taħseb it-teoriji kollha tibda tasal qrib li jisom. Però mbagħad għandu mistoqsija kbira oħra. U di naħseb saqsejta xi 10 darbiet f'dal podcast. Rajt il dak ix-xieħ inti. Għal xiex rajtu. M'għandix idea. X'kien il-punt li djelli? X'bidillek minn ħajtek biex rajtu. Xejn. U bħalma ngħidlek, jien kont persuna li kont nfittix għandu l-affarijiet, ġifieri għal xiex qabel qatt ma rajt xejn.
U da xeħrajtu, jienu kollha għat li dik il-mistoqsija, għalhekk jiena bil-Malti li kont waħdi, żgur kont nieqfu nkellmu. Kont nipprova nkellmu jew nara x'ħajġri. Però dak iċ-ċans ma kellix, imma dispeċini għal mewt jiġifieri ma kellix. Però dik il-mistoqsija ġiet ġara rasi l-ewwel wieħed. X'kien il-punt li jirrajtek minn kellim jgħirak, raħt taħor ma jarakx, għax kemm il-bniedem jgħaddi minn di triq. Da ma kontx l-ewwel wieħed l-għaddiet minn hemm jiena. Kemm il-wieħed jgħaddi minn hemm. Qatt ma ġifieri ma jaraħx kulħadd. Jiena li l-crossroads ħanajlek fejni. Issa, li qiegħataw. Tajli għala. Ma fimtejx di, skużani. Mela. Il-crossroads kollha l-fejn rajtu da 15-il sena ilu biex wasletek tiġi fuq dan il-podcast. Qed jisimgħu xebba nies. U forsi minn dan il-podcast li hemm inti jew jikkuntattjaw lilna x'inti qiegħed anonimu biex taxxa, ma jistgħux jikkuntattjaw lilek. Imma permezz tal-istorja tiegħek forsi xi ħadd ħajkkuntattja lilna jgħidilna storja oħra u tibda taqqat il-jigsaw puzzle. Tagħmel sens. Jiġifieri mhux qed ngħidlek li ħajsir hekk ta' qed ngħidlek jista' jkun. Jista' jkun. Kif qed nimmaġina li għaliex derlek 15-il sena ilu. Mhux hekk? Fimt? Ngħidu dir. Ngħidu dir. Għax dassa ta' kien bniedem normali, ngħidu kif inhi. Jista' jkun ukoll. Kienet misidentification. Li neskludi għadha xiex permet ngħidlek. Tula l-ewwel bini hemm daqsxejn, ġifieri dħalt sparat oħra sparat, ġifieri provajt infittxu ġifieri biċċa nofsi għandu naqgħod biex nara narax dal-madov bniedem, ġifieri anke ġoħallu qatħalt indur biex nara x'imkien dar-raġel li se tofottieni ġara u daħal ġewwa. Ħanajlek jekk naqbad nirrakkonta stejjer tiegħi li huma strambi ma naqafx. Però jiena dejjem insemmi dawk l-istejjer. Il-naf fiċ-ċert illi m'hemm l-ebda spjegazzjoni tajli fl-ma sens. Jien mhux qasmet li mara jiena kien hemm mara f'nofs triq. Żbajta l-istorja. Smajta miljon darba dell-istorja. Għaliex ikkonvinċietni li ma kienitx mara? Għaliex? Dik ma nafx nirrispondik. Għax għaddejt minn ġo fiha. Dik vera, jiena li. Kieku għadda minn ġo fik noqtlok. 100%. U t-tenaqata ta' Kristu. Issa tifhekku kienx mara mhux ruħ. Naqblu. Però storja bħal tiegħek għandi. Dili għattajt inti, u konna jina u l-mara dak iż-żmien kelli biċċa fija 27, u ħanajlek għalfejn fakkartni fija kif għat li nofsu kien dak iż-żmien tinje tinsemmilek qabel ma kien hemm The Point, ġifieri kien hemm il-beriks tas-soldati jew kien hemm it-torri dak iż-żmien trabbejt hemmhekk jien prattikament għax jiena kont ngħix tasli ma ngħidlek. Dak iż-żmien kelli biċċa fija 27 u dak iż-żmien taf x'inti u ngħidlek eżatt meta kien u ngħidlek eżatt il-ġurnata meta ġrad din il-każ. Tiftakar meta kienet inħarqet id-dar tal-Mediterran? Iva. Dak iż-żmien mhux bħallhom kont tmur hemm maxxat, tipparkjat il-namra hekk titqella tagħmel letrejt u ma jarak ħadd. Mhux kontx qed nagħmel xejn. Ma konna nixtru takeaway dak iż-żmien u l-mara parki hemmhekk tinje u qed inħares u ngħidilha mxillost jemjin. U qed nara dak in-nar aħmar tiela. La, da skoprejt li kienet id-dar, konna fejn id-dar tal-Mediterran, dak iż-żmien kienet inħarqet id-dar tal-Mediterran, u qed niftakar aqsu vulkan qed nara ġifieri, qed nara lilek issa. Nitilqu minn hemmhekk u għaddejjin minn ġol baraks fejn kien hemm il-Peter Cox, dak iż-żmien kien hemm il-ground tal-futbol, asla kadux hemm, u kien hemm il-ground tal-hockey. Qed induru minn hemmhekk u out of the blues jaqsam li raġel. Qatt ma rrakkuntajta dell-istorja. U qatt ma rrakkuntajta għax seta' kien raġel. Jaqsam li raġel minn hemm minn dawk l-arkati qabel kien hemm bar hemmhekk fejn dak il-ground. U da jaqsam li hekk bi slow motion u jiena għaddej. U dam literalment li l-injorani ġifieri dak kont ħanibqa' għaddej minn ġo fih. Waqafna, niftakar kien hemm it-triq laqas bit-tarma kienet żrar dak iż-żmien hemmhekk. U niftakar nitkaxkart ikkażajra. U naraħ jaqsam quddiem jekk bi slow motion u l-mara qalt li kemm għandu wiċċu ikraħ qalt tara wiċċu qisu maħruq. Dak kien. Qisu maħruq. Dak kien jisu nofsu ġismu maħruq. U da laqas biss ħares lejja da hekk raħ qasam bi slow motion hekk, qasam għall-faċċata u tant isna bżajna jiena u l-mara dak jenar, tant isna nħsadna. Li tajlix hekk tarax il-bankina fejn daħal ma nafx. Diġ idea, sot. U bajna nsemmuha din l-istorja jiena u l-mara. Di qatt ma rakkontajta.
qatt ma rakkontajta. Jista' jkun Għax dak kien bniedem. Jista' jkun anke tiegħi l-istess niskolu tiegħi. Fimt? Dik li bdejt ħaret kelmu stej fis-sitta forodu li tara bniedem li beżda ħares li bdejt insemmi. Li bdejt naraħ isu mhux jiċċaqlaq imma tħoss li mhux bniedem. Qed nifhem x'inti tajt, inti bdejt tara qisu bħal meta jkollok hologramm. Ejwa. Fimtek jien mill-ewwel. U jibda n-end out. Ejwa, iktar tagħmel sensek. U jisni fis-sakra ma konċux għas konċ rob ċej. Jien ma konċux warrof snar qatraqda tajba ġifieri bil-Malti Kontu tnejn min-nies. Mhix hekk jien ma tkellimx għax jiena ovvjament biex tkun titteġ dal-affarijiet. Għalaq tħallaq ma tkellimx, isma' inti xrajt biex jien nara li jien moħħi jgħid sewwa. Jien taffej jastja kultant nibda nifakja. Nifakja dik. Għastajjer bħal tiegħek smajna fuq l-ismajna. Illum il-maġġoranza tan-nies kollha għandhom dexkem. Ejja, Jien għandi dexkem, naħseb għandek dexkem inti? Imma ħafna minn għandu għandek dexkem fil-karozza. Wastja ma narawx video wieħed ta' xi ħaġa bħal li pereżempju. Ifimni dak iż-żmien li rajtu jien għaskonna naħu bjad dexkem għamata, però. Ejwa, le, rajt, nifhimha. Naqbel miegħek ta' ġifieri tagħmel sens. Illum kun mhux kulħadd kamera fil-but. Temmen li dawn l-affarijiet jinqabdu fuq kamera? Ija, minn għażgu. Jiena bejn Iva u bejn Lija. Nemmen li nqabdu fuq kamera għaliex le. Jien ngħidlek bejn Iva u bejn Lija. Tgħid li x'ħatajt il-kamera ta' Anzi, fl-istess bħala għajnejna. Mhux essaċ li. Imma il-konċett temmi għad ġifieri l-oġġett ħabat id-dewl fuq id-dawl fuq u bekk qiegħda tirrekordja hi. Mhux essaċ tamma. Mhux essaċ. Allura jiena jgħidlek li l-kamera taqbad pereżempju, tista' taqbad ċertu frekwenzi, Li ma taqbad ma naqbduhomx pereżempju. Anka ċertu ċaqliq il-kamera taqbdu aħjar minna. Mhux bil-fors laqqas għax inti għandek il-flicker rate. Jiddependi l-FPS pereżempju tal-kamera, jiddependi pereżempju jinnaf. Pereżempju l-għajnej aħna kapaċi tiftaħ l-ħabba biex tidħol iktar dawl. Naqblu. Kamera mhux kull kamera jkollha l-f-stop il-lenti tagħha li tiftaħ. Fim tal-lenti jiġi li tixbet video fidlam bil-mobile. Bajnek tibda tara bil-kamera tibda tara ċappa sewda pereżempju. Sakemm morrajt illum il-mobiles tal-lum avvanza u llum qed jolli l-ISO ħafna la tibda tara. Fimt? Ġeneralment, pereżempju l-iPhone tiegħi tmur nixbet ritratt fidlam jien x'ħajamillek jagħmilek qisu tipo ta' long exposure. Għax qed jiġri b'dik il-long exposure tidħol iżjed dawl ġol lenti qed jirreġistra fuq is-sensor. Sawa? Ġifieri nemmen illi huwa jinqabdu ta' fuq kamera u rajna eluf ta' retratti u eluf ta' videos. Iva naqblu, però. U li huma konvinċenti pre-AI qed ngħidlek. Pre-AI, iva. Kemm ilu l-AI, ħalmat l-AI nemmen l-AI. L-affarijiet qed joħloq tabu fuqhom kbir. L-AI li qed joħloq għal ħafna ignoranza ġod-dinja li kif tar ritratt bl-AI ma tindunax li ritratt bl-AI. Għal ċertu nies illi bir-rispett kollu lihom jibelgħu kollox. Eżatt. Per eżempju, reċenti Donald Trump tella ritratt ma dawk it-tliet aljeni. Eżatt. U nies li huma ħbib tiegħi jiġifieri li huma rashom fuqhom rajtu rajthom da. Comments tiegħu inti dak ir-ritratt. Rajthom il-comments dak ir-ritratt. Żgur li rajthom. Dak hu Donald Trump ippostjah u neħħih. Jiena lejja titroljana tiblaw f'sormodina. Sewwa. Dak bħal meta tella dak ir-ritratt bl-alien miexi hemm muskulat isuq għall bodybuilder. Tibgħat jiblaw f'sormodina. Eżatt. Sewwa. Jien naħseb li rid jgħid aħna nafu bihom u qed iballanna s-nara bihom. Jien naħseb li qed jiblaw f'sormodina, jiena naħseb qed jitroljana. Sewwa. Imma n-nies kif jaraw dawk ir-ritratti u da hemm setta ritratti mhux ritratti wieħed. Alla jbierek dawn it-tlieta jekk taqbad ir-ritratti kollha overlap jom. Hija Madonna eżatt ton u bix-xar b'daw l-erba' xarit l-għanduha eżatt fir-ritratt ieħor qegħdin bl-istess noklu. Għas niflihom hekk li. Le jien niflihom dawn l-affarijiet kollhom jien Għas niflihom hekk. L-għanet inti għandek lajn artistika f'da xogħol. Jien m'għandix. Però jien mal-ewwel ovvjament ta' bniedem ignorant li jingħad. Ma jena kelli għalfejn analizza dawk id-dettalji ta' jien dak biex nkompli nsostni l-argumenti għaj li dak huwa AI. Eżatt.
Imma Madonna dan libes dak il-ġakketta ħamrem, dak il-gold, u asna fil-min għattilom da minn fejxtrom. Alla ma Dejt nara għattilom erajtom għaddejn the point, għattilom jixtruħu għejjeċ, u għejja kamon. Dejt nara l-comments, man. Tibda tara l-comments, tibda tara ċertu, jew inkella u dawn L-ignoranza. Hemm post, mhux waħda, hemm ħafna iktar post ta' statwetti li sabu ġo l-Amazon Forest, forum ta' alieni u ħafna minn daxxit u kollu bullshit. Il-Bugasphere, l-ewwel net kif nara isem Jaime Maussan mill-ewwel ngħidlek laqqas bissirt nara l-post għax huwa l-ikbar frodist fejn jidħol ufoloġija u paranormal għax dejjem il-gideb ma nafx l-ostja jrid jgħid biha. Koqbat nara daċċej fuq fil-bidu ma tasmajt bieħ li mal-ewwel attendib daw l-affarijiet u as komplejt. Dak l-ewwel fuck-up li għamel meta kienu ippreżenta dik il-pixie jew dik il-feri. Mbagħad ma kienet alla feri xejn. Sewwa kienu anyway, biċċa chicken bones bil-wires u dal-bullshit kollu. Ma insomma, kif nara Jaime Maussan nuħuqata. Alla jberek tiġib lak dawn alla jberek minn waħda spiċċaw bitnej Bugaspheres. Mela l-ewwel ma nistgħux nippenetraw, ma nistgħux nidħlu bl-X-rays, ma nistgħux intaqbu fejn mbagħad ġib lek driller minn tal-Lidl, alla tal-Parkside. Sewwa, driller fucking tal-Lidl. Orajt wet taqqab ġol Bugasphere u tara n-noklu ħireġ tal-aluminium. Fucking tad-daħ. Inkella bil-thermal camera bħal mandek inti Mirko. Laboratorju ħajkollu thermal camera li tiswa għalla 120 euro, b'rispett kollu, ikollu thermal camera bil-bajt. Inkella tidaħħal l-endoskopi u b'ċa kamera minn daw tixxi mantemu bħal mandijiet. 9 euro, Madonna. Madonna. Et jieħħendilja xi ħaġa li qed jgħidu li ekstraterrestri alla jbierek daw tarom iżhom qed jieħħendiljaw basketball. Darba kien qabad jgħid u hemmhekk ma mentux iktar li ħajprovaw li kien qabad isib trajettorja biex isib is-Santo Graal u hemm tal-bniedem bullshitterej wan tkompli stara ċaw. U le, jien kif nara ċertu nies, kif nara ċertu ismijiet jiena assolutament. Jien nemmen li kuna din jaqraw il-flows bil-jeranza tan-nies. Eżattu, diki. Ma sfortunatament hawn ħafna nies li jemnuhom. Jibilawhom, riqax tibda tara l-komments u l-affarijiet. U jiena dik li tbeżżani fid-dinja tal-paranormal, illi hemm paranormal li huwa vera u li nemmen bih. U jiġi minn fuq. Imma mbagħad jiġi saturated bl-imbarazz. Iva. Sewwa, u jiena li jekk dejjem ngħid isma' il-paranormal hemm bżonn li niddiskutuh bis-serjetà bħalma din nagħmlu aħna niċċajtaw, ma niċċajtawx. Ma nix id nitkellmu fuq affarijiet li huma nitkellmu normali. Imma sfortunatament x'jiġri huma Didi Waters b'hoaxes u dal-imbarazz. Għax x'jiġri. Ikun hawn nies illi msiekan jinteressaw ruħhom fil-paranormal. Imma mbagħad jibdew kif tajtaw jinkwinaw kif tajt. Eżatt. Qed idardru. Dan personali. Li qed idardru l-ilma. Ma inti għandek il-paranormal huwa vera, jien nemmen bih, ċert. Xaħġem. Mandi l-ebda dubju ġvera kemm ħafna nies jgħidu li jiena xettiku, jiena xettiku fuq il-gideb. Eżatt. Imma fuq il-paranormal vera, fuq l-ufoloġija vera, fuq l-alieni, fuq l-NHI, jien nemmen. Kollox nemmen. Dawk nemmenhom. Diment illi tanti hija konvinċenti li m'hemm spjegazzjoni oħra. Sewwa? Eżatt. Jiena dejjem napplika dik li tissejjaħ l-Occam's razor. Sewwa? Jiena jekk nara bniedem jaqsam li triq, ħanarġa' ndur għall-istorja tiegħek. U da ma tħallx bih fil-karozza jien u ma qtiltux. Eżatt. Jiena lejja dak x'jista' jkun da hologram jista' jkun, projection. Jista' jkun right projection jien jew mela jista' jkun right projection. Imma għandna dik it-teknoloġija. Ma naħsibx li għandna dik it-teknoloġija għal inqas dak iż-żmien meta rajta jien. Mela allura nasal nikkonkludi li dik li rajt jien kienet xi ħaġa manifestazzjoni paranormali. Jien nemmen li hija xi ħaġa, però jien b'moħħi m'iniex kapaċi nasal x'inhi. Eżatt. Jiena moħħi semmetini li naħseb li. U s'issa nikklassifikaħħa. Bħala taħt xi ħaġa paranormal. Paranormal.
4 tiem oħra. Ja fin daw xi ħaġa li nistgħu nsibuhom dawn l-affarijiet. Ngħidlek la mela dik li Ġara rajt. ħabba fek, mela għalhekk rajtek hekk mela naqblu 100%. Jiena għalija naqbel 100%, ġifieri bejnietkom it-tlieta l-iktar wieħed li nasal għal level tiegħu huwa inti fis-sens Sajan huwa t-Tomaċ, Mirko huwa t-Tomaċ, in-naħa l-oħra inti triq tan-nofs bħali. Jiena naħseb xi ħaġa ma jistax ikun li m'hemmx għax ejja ngħidu hemm storja fid-dinja kollha biex tifhmuni f'numru. Ju allura ejja ngħidu 99 ħżiena ma m'hemmx waħda tajba. Waħda jrid ikun hemm tajba. Issa, apparti dik li tajt inti u naqbel miegħek, jiena nemmen li ximkien kien hemm bidu, ġifieri ximkien sar xi ħaġa jew der xi ħaġa, u mbagħad il-bniedem dejjem neffaħ bl-immaġinazzjoni tiegħu. U bekk itħammeġ da soġġett. Bekk tħammeġ. Eżatt. Bekk tħammeġ da soġġett, sfortunatament, għax it-tabulaw fuqu li tkun tħobb dawn l-affarijiet jisek it-tifel tax-xetan. Nostja. Ma tagħmel differenza mhix ħażin, imma sfortunatament taw ħafna tabu meta taqbad tarfaq dawn l-affarijiet bħalma tlek l-ewwel jiena persuna li tqarbin xjuħ, tista' immaġina kemm reliġjuża. Kif kienet tarani narra dawn l-affarijiet jew l-affarijiet ikun narra ta' kon żgħir. Madonna, burqer. Ma jaħasra jien nara biex nitgħallem qiegħed minix nara għax nemmen fix-xitan, minix nara għax nemmen falla, jiena nara biex nitgħallem. Jien personalment kelli kont noħopiċi narom dawn l-affarijiet li naraħ bħal kull delizzju li jaw. Għax fil-verità jiena għalija kien delizzju li kon jien ktib ma konx naqraħ. Fuq l-illuminati xbajt naqra kodba. Fuq il-mażuni xbajt naqra kodba. Ġifieri kienu jiġdu li l-kurzita tiegħi biex narhom. Dak kollu li huwa misterjus huwa affaxxinanti. Diki. U għalhekk jiġbidlek għajnejk u jżommok attent għalih. U għalhekk imbagħad iktar ikun hawn minn bħal mettajt inti li jipprova jneffaħ l-oġġett. U għandna minn għal-gwadan tabutu, u għandna minn għal-popolarità. Però. U għan minn ukoll naħseb tiġri l-immaġinazzjoni bieħ għax miskin ġrid bieħ. Però ħanajlek ħaġa waħda. Tneffaħ. Kulħadd tineffaħ, inkluż jien. U ħanajlek għalfejn. Għax inti meta tara xi ħaġa li ma tistax tispjega tant ikollok biża' u eċitament ġo fik. Hija. L-immaġinazzjoni tiegħek ħad tiġri bik bil-fors. Hija. U anke inti. U jiena nħobb ngħidha dejjem. Tispjegaħ l-oġġett bil-fors timmaġina għax m'għandek xejn konkret. Bil-fors timmaġina biex tispjegaħ l-oġġett ġifieri. Bil-fors inti ħadd hemmhekk bla ma trid. Jien niftakar meta ġejt hawnhekk meta stedinni Sajan 3 snin ilu kont bdejt nirrakkuntalu. U bdejt ngħidlu l-istejjer tiegħi. U għatlu ma jfissirx li dak li qed ngħidlek ġara vera. Tajli ġifieri tikdeb mela? Le, jiena ma kdibx. Għax jiena nafx rajt. Ma jfissirx li l-verità tiegħi hija l-verità tiegħek. Eżatt. Sewwa. Għax jista' jkun li jiena naħsat u għalkemm kelli xieda miegħi jiġifieri f'żewġ każijiet milli semmejt. Każ ieħor ġifieri ma semmejtu u l-istess. Ma sa ngħiduh ukoll. U stil dak li kelli miegħi jiġifieri rabħali għalkemm meta nitkellmu fuq il-UFO ġieli jiena u ma naqblux. Miktar ikun kastadijat, ta' ma taqbilx ma' Le, mhux kastadijat, għax di mhux kwistjoni ta' idejat. Qegħdin niddiskrivu l-oġġett li rajna. Meta nitkellem miegħu jgħidli, ma jien ma niftakarx li rajna hekk ta'. Alright, rajnieh, imma ma niftakarx li għamel hekk u ma niftakarx kif kien eżatt. Alright, inti titqis li jiena konti li għalla naqra u nistudja fuq l-UFO snin. Minn meta kelli 9 snin jien konti li naqra u paranormal u dal-imbarazz kollu. Li uħraqs il-kelma UFO qed ma sema. Allura. Dak iż-żmien. Ħaxok ġo ġismu waħel. Dak ħaxok ġo ġismu dak il-ħin u ovvjament inti moħħok jibda jipprova jelimina l-oġġett. Jien dak il-ħin kelli żewġ emozzjonijiet, biża' u eċitament fl-istess ħin. Ovvjament, għax kont interessat fihom. Għax niftakar ċempilt il-mara dak iż-żmien kienu konna għadna bil-flip phones, niftakar kelli dak il-washing machine u s-Samsung jien. U niftakar ċempilt il-mara konna ħirġina klamari. Kier, ustja, ġara, għalt li dik ovvjament mill-ewwel tippanikja. Dik anke nċempilla nkoqjad bil-mutur x'imkien nċempilla. Ġara, rajt ikkalma. Fimt?
Taf qegħdin fuq il-baħar, rajna UFO. Rajtu UFO, għalt li huwejja. Tajli allura entrajtu għallajlek dejjem titkellem bihom. Jien il-mara titkellem għal-mara tiegħi tajlek ilu 30 sena dejjem jgħid li jinsu UFOs. Illum il-ġurnata saret tajli stja dak li l-ek tajt vera jiġri. Miex għalek jienu bat nibda nħolġ ċertu dubju minn ġemoħi. Qabel kienet titnejjek bija l-mara tiegħi llum m'għadix. Mara tiegħi ratu kol, per eżempju, darba minnhom. Jiena, per eżempju, dal-ħabib tiegħi għatlek, ġifieri għadna ħabib sal-lum qabel ma konna nkun fuq il-nef li mkien ġifieri nġabru xulxin kuljum ġifieri qis naħwa. Konna tnejn li aħna kurjużi l dawn l-affarijiet. Kennak storja, per eżempju, barumbara ġo Siġġiewi ġalqa. Kienet xtra missier ħabib tagħna u għalilna missieri daħal għamel ikla l-għalqa, ġed l-għalqa xtara, u minn ġed il-barumbara bil-lejl bidda jaqbad affarijiet strambi. Għat li jaqbad affarijiet strambi, jaqbad fl-masens, għat li jina u koll. Għalli, għax asnaf kif ħanabad nispiega ruħa, għalli jisu beda jismaħ sejjes, għalli ma fl-istaħin jisu jgħajt li jħossom beda mux jismaħħom daw l-affarijiet. U għedda. Vibration, ġifiri, ġoġismu. Ġien id-dubju bil-Malti għadda xi 15 u tqajna ġoħanut, konna din neħdu drink. Għatlu għamili peċir taqtlu, kelmu l-missier, kellu l-konfidenza missier, għatlu forsi tina ċifet, għatlu forsi mmorru l-lejla. Għalli l-lejla għantan għatlu, għara meta jista. Għalli ħanċempillu, għalli ħanaddu għal-għajra ċifet, u tlajna ċifet dak il-ħin. Il-verita najt, meta tlajna konna bidrink. Pero tlajna xissijata fil-ħodu. Tħanna ġiet il-barumbara. Ħriġna barra fil-pozizjoni fej jgħid li kien missier qed isajjar. U xej. L-erba' ta' filgħodu. Tħanna ġewwa. U kien iż-żmien tal-qlib tas-sija li jdum naqra ma jisbaħ. Fattu li kienet kisħaq sħana. U niftakar kien hemm komodina li kienet diġà hemm meta xtara l-qamissieru. U da sieħbi fetaħ il-komodina. U għal qawwa u id-dem. Di rakkontajtieli. Hemm id-dem ġol komodina ġol kaxxun ġifieri. Ġol kaxxun. U bil-Malti ċappasidu b'da d-dem. Uħriġna barra. Ġifieri dak il-ħin ksaħna. Kien frisk ġifieri. Ejwa. U kien il-ma bis-sadejt. Għax tibda tiħseb ħafna affarijiet, forsi bid-drink li kanna bdejna nrawħ. Dem imsaħni lu jiddieħ fit-tix nar xi tiċrita ħaġa oħra. Li naf li wara ċertu ħin x'inqabad jisbaħ. Ħaġa tħallna lura, ħaġa ftaħna il-komodina, u mġew ma sibna xejn. Laqqas id-dem? Xi. Li sibna tiċpis antik ta' dem fuq il-komodina. Għax taraħni xefu ġi kannella. Għaddiet jina lija ma rajna xej fil-verita. Għax jina dit għad-dem. Min ixċert minna ta' jidif ma sens. Għax jina ma nafx jekk kienx dem. Jien biex nkun naf jekk kienx dem. Illum nirraġuna li rrid naqbad nieħdu għan ċaħat ngħidlu żaminaħ. Ma dem tarfu. Però jina lija dak il-ħin jien dem rajt. U anke jsu ir-riħa tiegħu ta' dem fis-sens. Ma hekk u kien il-ma bis-sadejt xorta raħa ta' dem ħajja. Dik il-problema għalhekk kien ħarqu dak is-suspeġġa moħħi. Però jena li għadem kien. U għadda żmien kont qed naqta' xerant ġo siġra l-emmek ilu wkoll da. Ġodel għal stess? Rib tagħha. U dal-bniedem kont għamilt ħbib miegħu siddel għalqa, ġifieri għalqa rib ta' di. U kont immur kull sena naqta' rant minn għandu. U darba minnhom mitlaqta li kurzita. Qedlu ħabib tiegħek kellu dik l-għalqa. Għalli dik imbija għalli xtraħħat għalli, insomma, għalli dik għalli ma madonna għalli għat ma s-sadda ta' għandħat. Kif għalli jek, u d-nejja waqfu. Għatlu ma s-sadda ta' għandħat bieħin. Għalli dik xi darba kienet kamra tan-nar. Għalli jgħidu li taret, għalli jgħidu li metu erba fija. Għatlu ma kamra tan-nar ilhom xiktar minn 100 sena. U mbagħad sirt naf li kienet kamra tan-nar li nafta s-sġu għasta ħazzabbuċ. U xi darba muvjat bil-kamra tan-nar u baqaċċem. Ma vera li kienet? Ija vera kienet għaliet. U vera kienu montaġinies.
kont iċċekkjajt, u kien għalli 4, pero ma kienux 4 li metu ġo fiha, kienu metu xi 3. Imma allura daw u rejon id-dem tagħhom. Għax għalek. Jien iktar kont ħansaqsik fuq dak il-ħoss. Għax Barombara seta' kien rieħ il daħal jiġi isu flawt. Mhux jaqsam Meta kellimt il-missier dal-ħabib tagħna, u mbagħad għatlu kurzet, għatlu inti propja imma x'ħassejt. Għalli ħanejlek, għalli jibdejt inħoss xi ħaġa ħirġa minn ġol Barombara. Għalli fil-verità, tipo ta' Venvina mill-istajt nifhem. Għatlu mela jien aktar nemmen bħal mettajt inti, għalli ma nemmenx li kirrieħ imma għaliex isni bdejt inħoss xi ħadd attent lejja. Għatlu ma forsi il-biża. Għax ġili jiġri li jekk l-ewwel wieħed, ikolli dik in-naqra biża nkun x'imkien. Forsi nibden immaġina hemm xi ħadd taħares lejja. Imma dik li beda jħossu jista' jkun jgħidulu infrasound. Ġifieri inti anke jkollok fan, pereżempju, fan ikun naqa' defettus sbilanċjat. Joħloq ħoss, inti qas tinduna bih. U ġol bniedem joħloq isu bħal tferfir mermer. Infrasound jgħidu. Ikun ħoss li aħna fil-frekwenza ta' wadnina ma naqbduħx. Le tisimgħu, tista' tisimgħu wkoll, minti iktar tħossu ġol għadam iktar minn ġo wadnek. Pereżempju t-tigri u l-ljuni u hemm iktar annimali ta' jagħmlu ħoss infrasound illi lilek tertrek minn ġewwa. Ostra. Ir-rora u l-ror tal-iljun. Tħossu ġo fik. Orajt, inti ħadd tisimgħu b'wadnejk u jgħajjat. Minti ħadd tisimgħu ġewwa. Bħal meta tisma' sħawwa ħafna isek tħoss dik tiegħu. Per eżempju, Mirko Sajan għandhom daw il-headphones hawn x'jgħidulhom Mirko bone conduction. L-infrasound dak li jagħmel bone conduction. Okej, daw li tagħmlu autobody experience bihom ngħidulhom jiena ġifieri. Sajan jużhom għalhekk ukoll. Sajan hekk jużhom, Okej. Issa da l-infrasound x'jagħmellek, l-infrasound isu jvenvenlek l-għadam minn ġewwa. U inti il-biża' joħloqlok ċertu sensazzjoni skomda. Isu bħal meta ngħidu xi dwejja għandi ġol istonku ma nafx biex. Ġieli jkun tiskanta jkun fan. Pereżempju. Tagħmel sens ta' ġifieri. Pereżempju ħanajdlek għax di ħafna nies forsi jesperjenzaw qas jafu. U tibda taħseb xi ħażin. Towers tal-kompjuter jagħmluha ħafna. Ikollhom il-fan? Okej, iwa, u ġieli maħabba CPU jagħmluha. Naf li mi. Alright, issa finta kellu ma konċett. Jitfa' dak it-tip ta' infrasound. Iva. Inti da tħossu da tajtu stjaka meta dejja. Dejjek. Eżatt. Sensazzjoni jagħmluha. Sensazzjoni jisa ta' dwejja hekk, nafx inti tajt. Jista' jkun ta' ġifieri, jista' jkun forsi nħoloq xi tip ta' ħaġek biex irieħ jew xi ħaġek. U kienet iħossek jista' jkun nemmen. Għax kif għadt li Barombara mbagħad nibda nagħmel 1+1 inħobb nilagħba tal-avukat tax-xitan. Lejn hekk ma' peċir. Għax jiena bil-Malti għak provajt, però di ma kontx wasalt għalija, pereżempju, għax jiena dak il-ħin ta' emozzjona ruħek. Għax jien noqgħod nattent daw it-tip ta' keywords. Pereżempju inti meta għatli mhux beda jismaħħa b'udnej, imma beda jisu jħossa. Barombara, barra, riħ. Tibda tagħmel 1+1. Eżatt. Tasal għal dik li ngħidu aħna jiena a plausible explanation. Li tagħmel sens. Fimt? Għax again, nixba ngħidha li mhux kollox paranormal, dak kollox li tisma', dak kollox li tara huwa paranormal. Jien pereżempju naf storja fuq forn. Għajdili wkoll mela. Għajdili wkoll. Kellna bniedem ġifieri. F'ċertu ħin bil-lejl ġar kċinet nisma' ħoss. Iwa xħossu, madonna. Sanajlek storja. L-arloġ tal-forn f'nofs il-lejl jagħmel ħoss. L-arloġ minnu mhux ħoss ġifieri beeping sound, kien l-arloġ f'nofs il-lejl kien jagħmel ħoss. Kien jagħmel l-istess fl-ofsinhar, ma fl-ofsinhar ikun hemm il-ħajja għaddejja tipo inti ġoddar, allura ma tħossux u bil-lejl peress li kien hemm miskiet kienet iħossu. Dal-ħoss, kienet jisimgħu, mhux iħossu, kienet jisimgħu. Għax imbagħad għalina darba għalina li tatlis ma tlatet id-dajqat l ġu għandek għatlu naran għarċenu dal-ħos. Għalli nisimmu għalli minni kitti taqlin nemmel man taħdejja. Il-ċina infatti kienet il-kuker fej kien, il-forn, kien darma l-ġirin tijaw. U għedin ek. Għalli pup smajtu. U mriċċis najdlu isma l-arloċ. Għax il-verita li dak il-ħin kont letteralment taħares la l-arloċ tarfa biex nara xkanu. U għatlu timminuta jien, għalli ġġar, għatlu paċenzja. Għatlu ħrax naqra barra mill-kamra, għatlu sekonda, għalli s-sekonda, għatlu
għax naħseb sibt ċinuta, dawart il-timer. Għat l-warġi tħol. U raġa għamilielu kif daq nofs il-lejl. Kien defeġġa l-arloċ, ximbat sifittix l-internet u s-siba di li d-tip ta' model ta' fon l-arloċ taħħom jgħamil ħoss kif imis nofs il-lejl u nofsinar. Ma li kif bħal dak kif ma tkellimx miegħek. Mela. Kien jibqa' jgħid. Inti ġa moħħok tibda tajt. Jien għandi storja simili ta' di li qed tajt inti. U dit għaddaħ, dit għaddaħ. Ngħidlek xi ħaġa fuq li bdejt tajt l-ewwel. Eżempju, meta horror nimmixjaw horror film. Aħna ngħidu, il-widna ma tismax eżempju minn 40 Hz l-isfel. Imma dawk il-frekwenzi jintużaw xorta għax inti tħossom. Issa hemm fenomenu jgħidulu the 19 Hz frequency. Ejja. Dan huwa provat li dik il-frekwenza kapaċi tirreżona mal-għajnej u t-tep-teplek u. Ma jkunux rezonanzi li tħossom fizikli, speċjalment għax m'għandekx dawk it-tip ta' nervaturi fl-għajnej, imma jistgħu jikkawżaw jew il-perċezzjoni li rajt ħaġa minn taħt l-għajnej. Halluċinazzjonijiet. Kella il-moħħ jirrispondi billi jiġi alert u jibża. Tista' esperimentaħħa di ġifieri jekk. Ma tantxaw subwoofers kummerċjali jistgħu jinżlu sa 19, imma inti m'għandek bżonn subwoofer jinżel 19. Inti tru undertones u overtones tista' tikkreah, ġifieri da jista' anke kapaċi eżempju għaddiet karozzat jew trak 4 kantun irbot. Inti m'għandekx il-perċezzjoni tas-sound imma eżempju din ninsaqsihom tħossu. Eżempju dik id-dar kera dak hemm bir, jekk għandek bir eżempju taħt l-intrat. Mela. Kapaċi li l-bir qed jagħmel dik ir-reżonanza li inti m'intix qed tisma'ha. Astinduna biha. Imma jtik feeling tajt il-lalla minn id-dar. U tħossi xi ħaġa tirbombja meta jkun bir. Ġo fejn. Ġo d-dar mhix ġo l-bitħa. Jien ngħidilha tirbombja, imma tħoss li hemm xi ħaġa qisha. Li qed toħroġ tipu ta' qisha Reverb x'jgħidulu dak, reverb. Ma daw jista' jkun qed jagħmel jirriverbera ħoss inti ma tisimgħux. Ma tisimgħux. U dak huma affarijiet li ħafna nies jgħidulhom paranormal u mhux necessarjament ikun. Fimni tagħmel sens ħafna ta' ġifieri fis-sens teorija li jien ma kontx naf biha u li nemmel li kienet hi. Kultant nimmaġinaw ħafna affarijiet. Ejwa. Jien pereżempju għandi storja tad-daħq. Jien kont inqum f'5 ta' filgħodu biex imur nixbet ir-ritratti sibtu ħadd u darba minnhom jiena kulħadd jaf insomma issa xbajt ngħidha li nibża miġrieden u jiena waħda jiena ħajjar jidħol ħalli lid-dar milli tħolli Ġurdien. Eżatt. Xi mod. Imma Ġurdien ma naħles minnu għax Ġurdien nitlaq il-barra naħraq id-dar għax nibża minnhom hu anke daqshekk jiġifieri. U darba niftakart ħanna fis-sodda jiena u l-mara ħanqum f'5 ta' filgħodu biex nitlaq il-barra nixbet ir-ritratti. U nisma' 1, 2, 3 bdejt ngħid dax il-lostjaw. U daħħalta f'moħħi li dax Ġurdien qed iħaffer. Is-samuraj li kux ħajħaffer ma nafx jagħmel, ma naħsibx li ħajħaffer ġoġabla tal-Franka, ma nafx, m'għandix idea. Imma da beda. Ġurdien ta' drat ħaffer ġoġabla tal-Franka. Ħaffer, Ejja. Madonna kullum kien ippenni li għad bil-ħadit ħanamel id-dar. Oda, jaddu 3 sekondi u nisimgħu sejjer 3 sekondi u għamilt lejl isni jiblaħ u d-nejja mal-madum ta' kamra tal-banju u nisimgħu sejjer ekkun ħares il-fuq ġo s-suffetti u ġo l-ventilaturi u għal-mata. Ngħidlek bdejt nistenna ħanara dal-Ġurdien ħireġ minn ximkien. Wara li għamilt lejl u fil-ħodu spiċċajt ma morx nixbet ir-ritratti, l-għada fil-ħodu noħroġ parajnej daqshekk iżhom ġiġdu l-liħiet u niftakar n-nejber tiegħi il-tajt ma t-tistjam xlejla għamilt għattilhom. Tromtom smajtu għattilhom dal-ħoss. Baqgħet ħares lejja. Għalt li waħda mi fuq, għalt li mhux daw il-ħoss għalt li tal-fan tisma' daw ikollhom fan minn daw tal-istent. U dal-ostja stand ikollu 4 saqaj jew 3 ma nafx kemm ikollhom daw il-fannijiet il-komuni. U kellha seq minnhom il-takka tal-plastik l-anqalat u kellha mill-vejt. Beda jħokkilha
kull darba li jdur law, jinqeleb law għal ma jħokx. Kif idur in-naħa l-oħra, jaqbad iħok mal-fejl u jagħmel dak il-ħoss. Għandi bdejt nisimgħu daqs li kieku qed iħok xi ħadd qed iħaffer ġol ġebla. Mela. Iġifieri dak ikun mhux għax kombinazzjoni jien iltqajt miegħu Rasek ovvjament imma kolli serraħt rasi, mbagħad niftakar irqat ta' Ġesu Kristu. żgur fattejt. Għax għamilt lejl qed ngħidlek il-mara titħaq bejja, jien wednejja mal-madum tal-kamra tal-banju u hemm ċertu post fil-kamra tal-banju kważi ħdejn it-toilet li bdejt nisimgħu l-iktar jajjat u bdejt ngħid Alla qed nistenni ħjereġ mhix imkien dal-ostja Jordan. Ara kemm jiġru dawn l-affarijiet ta' ħsejs u vibrations. L-lum naħseb ilhom xi 20 sena mejtin kienet taret kamra tan-nar ħażebbuġ kienu metu wieħed minn ħdejna mis-sena tlaqmijiet kienu metu tlena f'tlieta waqqas erba' kienu metu fiha. U aħna d-dar tommi dar antika. Għandu xi 60 sena mhux antika ta' barra minn hawn, m'għandix 60 sena u għandna kamra tal-banju fuq ma nużawhiex u dil-kamra tal-banju saret meta inbena l-post. U bil-Malti materjal qadim u ma tiġi l-baxi għattu għana ma nużaw biex tipu għallu rabaqatim. U meta waqad il-kamra tan-nar, s-saħna noqogħdu ħal-qormi. Waqgħanna l-madum ta' il-kamra tal-banju. Ommi ġabet perejt, tgħid m'għandux jaqsam ma' dal-affarijiet, imma ara kemm jiġru dal-vibrations u għast tkun taf. Ġabet perejt, alla tista' ma tara xejn, alla dak tkun ġejt. At an angle, xi 90 degrees jawek, per eżempju, eżatt minn post u ġiret il-vibration ġol x'ismu. Il-mewġa ġo fikom. Alla ġiet eżatt hemmhekk. Ara naqra. Ara kemm ġifieri jista' jkun il-għedin oġbitna ħafna teorija. Għalhekk kultant ittoqgħod attent. Le ħafna jiena personali għalhekk ngħid jiena ma nafx x'hemm, però xi ħaġa hemm għax jiena s'issa sal-lum. Bl-intelligenza jew bl-ignoranza li għandi, semmek naf nasal, però ma jistax ikun personalment għalija li m'hemm xejn meta għax dan min qabad toħoloq dil-idea li hemm li ra ruħ, pereżempju, ħalli ma nsemmu xejn jew li ra UFO. Min x'imkien ġiet inħolqod dil-idea, bekk jiġifieri jista' jkun li UFO mbagħad min UFO jgħidu rajna UFO ħarem għax daqalek, da bħal reliġjon. Ir-reliġjon wieħed jgħid jien tiegħi qasam l-ilma l-oħra tiegħi meċa fuqu. Jiena nemmena dik ħafna li kienu nefħuhom biex tiegħi draqhom minn tiegħek. Biex tiegħi jiddomena. Tamlu sopra. Eżatt, biex tiegħi jiddomena ġifieri nemmen li dawn l-affarijiet daħal dak l-aspett ukoll. Bħal meta nitkellmu fuq figuri storiċi bħala Achilles u daw in-nies. Daw inti jpinġuhom bid-daqna jpinġuhom kollha b'saħħithom daw kienu għall tfal sigaretta ġifieri ktofalu. Jekk nolli jdejja bis-saħħa ntaq ċmajra ġifieri bħal dak l-Achilles. Għax dawna kollek ikunu. Gazz għax mistawx jagħmlu mod ieħor. Mela gazz, jew ħajtek jew ħajja tat-ieħor. Eżatt, imbagħad ovvjament jirromantiċizzaw l-istejjer. Mbagħad nibdew innefħu biex nkunu nistgħu nagħmlu l-Marvel Superheroes bihom ukoll. Fimt? Ġeri. L-immaginazzjoni tal-bniedem illa fertili ta' snejn. Ma dak nemmen hekk jiġifieri, jiena personalment naqbel miegħek 100% ġifieri li xi ħaġa hemm però għadna maħniex kapaċi ngħidu x'inhi. Jien personalment nixtieq li sekk forsi jalla jalaq li għajni għax darba nsiru nafu x'inhi għax vera għandi kurżità fuqha. Dal-aħħar naħseb wasanna close biex inkunu nafu xi ħaġa naqra, però naħseb. Però xorta nemmen qed narbot fl-istess ħin. Għax il-problema qiegħda nemmen li hawn min jaf u ma jridx tina din l-informazzjoni. Per eżempju, l-Amerikani, il-Russi, il-Ċiniżi, nemmen li jafu x'inhu jiġri. Jien nemmen li jafu però mhux kollox u l-inna ħajajdunna l-narrativa tagħhom li jixtiequ huma ġifieri. They spoon feed us what they want. Hemm żewġ tipi ta' veritajiet, u hemm il-verità vera u hemm il-verità li rrid ngħidlek jien. Mixtieqi. Ma nafux ħajajdunna, mbagħad ovvjament inti. Mbagħad titibla mhux tittibla, u mbagħad inti tipprova bl-ignoranza tiegħek tħaddem moħħok biex temmen jew ma temmenx l-istorja li jkunu qalulek. Però xi ħaġa li nnotajt hija li dawk il-conspiracy theories kważi kollha ġew proven li huma veri. Ejja. Inna nsemmu ħafna affarijiet mind control illum nafu li vera. Hemm kej ultra. Ġifieri astral projection, right, il-Project Gateway. Ġifieri hemm ħafna.
Reċenti, per eżempju, kemm niftakar kienu jitnejku bija fuq il-chemtrails. Qatt ma tħaddaqsek fihom Illum, provati via hemm jafu li qed jagħmlu weather engineering, per eżempju, dawn ikunu bil-barjum u l-aluminium ġifieri biex jirrifletti d-dawl tax-xemx. Mela vera. Fimt kemm tnejku bina u kemm qalulna intom conspiracy theorists u intom tinfoil wearing hats u das kemm qalu xorti. Id-dinja ħanajlek, kultant nemmen illi dak kollu li jiġi f'moħħu l-bniedem jimmanifesta ruħu awtomatikament. Iva. Kultant nemmen. Iva, per eżempju, jena għamilna periodu għaw Malta li l-aeroplani ma kolla li għaddu ħallu trejl warajom. Dal-aħħar naqset ħafna. Hemm aeroplani li jagħmlu condensation trail, contrail. Naqblu. Hija normali. Naqblu għalhekk qed nitkellem fuq qatt ma. Però ma hemm aeroplani li jisprejjaw xi ħaġa. Diki. Żgur. Diki. Għallhom ħarġin. U tant kemm u hekk li meta bniedem bida jinduna li jista' jkollu qed jiġri hekk naqset. Għax jien niftakar meta kont żgħir jien. Madonna, kważi kull aeroplan konna naraw. Jew ejja ngħidu hekk, konna naraw ta' spiss ħafna. Illum personalment ili naqa' ma nara. Mhux hekk. Ma dix tidher bħalma kienet il-għala. Għax ġibditilhom l-attenċin li isma'. Ej, qegħdin nindunawx intom tagħmlu ta' slow jew minna. Akku. Jiena nemmen. Jien ngħidlek li gidba tajda u tirrepetija. Diki. U s-servera. Diki, bħal di tal-aeroplani, per esempio, jiena nemmen li hija xi ħaġa li anke biex jikkontrollaw lilna wkoll. Għax imbagħad nibdew nidħlu minn conspiracy theory nidħlu għal conspiracy theories oħrajn. Naqblu. Ġifieri, orrejt, aħna ngħidu t-teorija li qed imarduna biex ibijaw il-mediċina u jista' jkun ukoll biex qed ngħid li le. Ma llum ħarġet illi dak huwa. Mistennejlu rajnija di ta'. U hija mhux hekk. Il-Covid kienet. 100%. 100%. Letteralment. Survival of the fittest. Letteralment biex naqsu l-popolazzjoni minn ġed-dinja kienet. Għax min imut bil-Covid, kemm hawn problemi llum nies ma jistax ikollhom tfal ħabba tilqim ħadhom il-Covid. Il-għala għax it-tilqim kienet tapposta għalija jien personali jien naħseb. Li nemmen li għamlet xi baħsara t-tilqima u x'inhi ma nafx ma għamlet xi baħsara. Jiena xbajt nisma' kurramenti mill-Covid law. Xbajt nisma' nies li jaħdmu fis-settur ta' dawn l-affarijiet u li jgħidulek li iva kemm minn wara l-Covid law mit-tilqim law u minn ċertu tilqim partikolari qatt ma dħalt fija biex ngħidlek isma' tilqima qiegħed tagħmel hekk li iva qed ikollna ħafna problemi biex ikollhom it-tfal bihom. Jiġifieri jien għalija letteralment kienet population reduction. Fimni fil-bidu bdew jgħidu qed jiċċippjawna u ħafna minn dal-bullshit jiena dik ma nemminx l-imbarazz. Però nemmen illi hija. Minn fil-bidu jgħidek li teħel kalamita mi wara t-tilqima. Steħel moħħu. Imma. Tal-ostja kieku. Dal-boħra minn flok kont immunix il-kwadlok għal-motor konna mela maw. Imma għalek qed ngħidlek. Però nemmen li kienet population control. Nemmen 100% jien personali. Nemmen illi kien hemm xi tip ta' kienet population control. Jien għalija, però għalhekk nemmen li dawn l-affarijiet pereżempju tajt inti ta' aeroplani ikunu mdefsin xi daqsxejn dawn l-affarijiet. Però ma nemminx li hija ħanejtek minn se nemmen li hija mediċina biex joqtlu naqqas ta'. Għax jekk tittoqtol mediċina biex toqtlu l-bniedem. Ilma, ikel. Insomma, ġat jivvalenawna ta' ġat jivvalenawna bil-mod ċorta, toothpaste u mux kollox da' skem il-maffarijiet. Ma' fejjom fuq dal-flejes bl-aeroplani biex jgħamela di. Muxek. Tgħid li forsi fuq li kellu fuq ix-xarpa u iktar kontrolla u iktar eżamijiet. Ma tafx għandek tagħmel biex taqbel żomm kontrolla l-eżamijiet isiru tant ħażin ġad-dinja m'intix kapaċi tagħmelha. Veri jien tgħid li daw minn fejn ġej, daw ġej mill-istorja tal-Illuminati fuq dawn l-affarijiet għal raġuni li suppostu ma nisti jmexxu d-dinja li jkontrollaw l-Illuminati huwa isem, huwa label. Eżatt. Proset. Jiena ma nsejħilhomx Illuminati. Jiena nsejħilhom elites. Eżatt. Kif infalzoni nsejħilhom ta' bla wiċċ. Eżatt. Jiġifieri what's in the name? What's in the name? Ma nemmen illi hemm dawk il-familji famużi. Eżatt. Illi ħadu f'idejhom il-farmaceutika, skej, il-ġurnali. Xikkontrollaw id-dinja. Banek speċjalment.
U inti għansi li kollok kontrol fuq dawk l-affarijiet bażiċi tal-ħajja, inti ovvjament. Il-kontrol fuq id-dinja. Il-kontroll fuq id-dinja. Kif tarom, ġviri, illum madnix nfittex fuqom bħalma kont qabel, imma vera jagħmlu sens dak li tkun qed tara u titgħallem fuqhom. Tgħidi rajt ħafna affarijiet li huma bla sens naqblu, ma kien hemm ħafna affarijiet li kon ngħid. U mbagħad isaqsu għaliex għadu ma tressaq ħadd fuq il-każ ta' Epstein. Bil-ġimgħa kombinazzjoni rajt il-film ta' Netflix ta' Epstein. Kiklu jikrolla kollox id-dinja tikrolla. Tikrolla d-dinja ment, ximdew jisemmu għax daw l-Epstein files b'kull rispett li kulħadd taf kemm issemmew nies li huma dan nies li stedin insemmu da ġara. Nalqu hawnhekk għax sarilna l-ħin. Thank you. Thank you very much. Ħabbeġ li ġiet hawnhekk. Tant ieħor. Interessanti. Tant ieħor. U esperjenza sabiħa. Nibqa' nważża. Thank you ħafna. Thank you very much. Thank you tal-li kontu magħna, narawkom darbara.